26 ta' Marzu 2022. 3 snin ilu il-poplu ħareġ jivvota f'elezzjoni ġenerali u l-Partit Laburista kiseb l-akbar rebħa elettorali fl-istorja ta' Malta Sovrana. Malta flimkien ivvutat għal futur sabiħ. Il-poplu ivvota għal pjan ippreżentat mill-Partit Laburista immexxi mill-Prim Ministru Robert Abela. Malta flimkien minn 1000 proposta għal 1000 kisba. Jiena Robert Abela solennement naħlef li naqdi fedelment u skont il-kuxjenza dmirijiet tiegħi bħala Prim Ministru skont il-Kostituzzjoni u liġijiet ta' Malta. Mingħajr biża' jew favur. Hekk Alla jgħin. Il-politika soċjali baqgħet ta' priorità għall-Gvern Laburista ta' Dr. Robert Abela. Il-pensjonijiet u Children's Allowance żdiedu sena wara l-oħra. Dan fil-waqt li fil-budget għal din is-sena il-Gvern ukoll tal-akbar tax cut fl-istorja. Fl-aħħar 3 snin, Gvern Laburista sab sfida oħra dik tal-gwerra fl-Ukrajna li waslet għal kriżi tal-enerġija madwar l-Ewropa u żieda qawwija fl-inflazzjoni. Iżda Gvern Laburista żamm stabbli il-prezzijiet tal-enerġija u l-fuel fost oħrajn u anke introduċa miżuri bħal stabilità li naqsu sew l-inflazzjoni. Fl-istess ħin xorta kompla bi proġett ta' infrastruttura u żvilupp madwar il-pajjiż, tant li fl-aħħar 3 snin ħadem fuq bosta spazji miftuħa ġodda biex jitgawdew mill-familji Maltin u Għawġin. Perjodu bi gwerer fl-Ukrajna u l-Vant Nofsani fil-fora internazzjonali, Malta b'mod konstanti għaddiet il-messaġġ tal-paċi u dialogu favur Islim kemm fis-siġġu mhux permanenti tal-Kunsill tas-Sigurtà tal-Ġnus Magħquda kif ukoll fil-Presidenza tal-Organizzazzjoni għas-Sigurtà u l-Kooperazzjoni fl-Ewropa l-OSCE. 3 snin ta' Gvern Laburista, 3 snin ta' deċiżjonijiet favur il-Maltin u l-Għawġin kollha.